Ħafna ma jimmaġinawx li l-aġin jista' jkun bażi ta' reliġjon, iżda min l-ħabta ta' 3:15 war nofsinhar kien quddiem il-Knisja tal-Imsida seta' jara grupp żgħar ta' nies li jgħidu li jemmnu fil-Flying Spaghetti Monster, ħlejqa mistika li jgħidu ħolqot l-univers. Dwar dan tkellimna ma' Franco Farrugia, l-organizzatur, u saħaq li l-ħsieb wara din l-attività kien biex il-poplu jkun antidiskriminatorju, dan b'solidarjetà partikolari mal-Musulmani li sabu l-kritika ta' wħud għaliex inġabru biex jitolbu f'dan l-istess post. Għax aħna nemmnu wkoll li f'Malta hawn nies li mhux bil-fors huma Kattoliċi u Musulmani, hawn nies li huma diverġenti, hawn nies li jemmnu reliġjoni differenti. Aħna bħala Pastafarians nemmu li aħna wkoll għandna il-mod ta' kif nistgħu nikkomunikaw bejnietna, mod kif nikkomunikaw mal-Alla Mostru. Nemnu wkoll li f'dal żminijiet najb nkunu iżjed nies li kapaċi nifhmu iżjed lil xulxin. Franco fisser kif din hija komunità żgħira li tiltaqa' kull meta jkun meħtieġ biex jitkellmu dwar tolleranza u perspettivi differenti. Ta' min ngħidu li din mhix xi ħaġa only in Malta, imma beda f'Jannar tal-2005 meta ċertu Bobby Henderson argumenta li twemmin reliġjuż ieħor u twemmin tiegħu li l-univers inħoloq minn Alla Mostru tal-ispagetti kienu ugwalment validi. B'hekk din il-fetħa fl-Imsida għaddiet minn talb Musulman għal protesta tal-Patriotti għal attività li l-qofol tagħha kien l-aġin bit-salsa, aġin li sfortunatament għalina meta konna hemm kien għadu ma wasalx.